بالفرح كنتم أن يترد الخير نحن قديم بالفرح التام في قلبنا خانان وان يجريد عن السماء والأرض لله بالفرح كنتم أن يترد الخير نحن للمولد. Fl-isem tal-Misteru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Id-disċipli kollha qalb waħda kienu jitolbu fl-imkien ma' xi nisa u ma' Marija, Om Ġesu, u ma' ħutu Alleluja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nwaduh li nwarbu dak kollu jista' jġibilna il-ħsara fir-ruħ tagħna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti raj it-tajjeb li taref in-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudisja b'suffraġġju tal-Mejtin Pawlu u Ġużi Muscat. Għatino Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna nġibu ruħna kif jixraq lill-festi tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta tħanna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-lut u kif kienu miġbura miegħu qalilhom. L-aħwa għalkemm jiena m'għamilt xejn kontra il-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna, f'Ġerusalemm tawni priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn stħarġu l-każ tiegħi u riedu jitilkuni għax ma sabuli xejn li għalih kienet tistħokkli il-mewt. Imma billi l-lut żammew qiebes jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu biex narakom u nkellimkom għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentens sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' il dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna talla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn min u sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn min u sewwa. Il-mulej u fit-tempju imqaddes tiegħu, il-mulej fis-sema għandu it-tron tiegħu. Għajneħ fuq il-bnedmin jitfa' biex farq għajneħ jiflihom flimkien. Il-mulej idawwar wiċċu lejn min u sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot il-min iħobb id-dnewwa għax ġustu l-mulej u ħobb il-ġustizzja wiċċu jdawwar lejn minu sewwa flimkien. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Alleluja, alleluja, alleluja. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej
iwassalkom għal verità kollha. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Għani mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxiplu li kien iħobb Ġesu mixi warajhom. Dak id-dixxiplu li waqt l-ikla kien imtett ma' sider Ġesu qallu: Mulej, minnu dak li ser jitradik? Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu: u dan mulej se jsir minnu? U Ġesu qallu: inti x'inhi affarik? Jekk jiena rridu jibqa' sa ma niġi, inti imxi warajja. B'hekk ġriet ix-xnija fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kienx ser imut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx ser imut, imma biss jekk iridu jibqa' sa ma niġi, inti x'inhi affarik? U dan huwa d-dixxiplu li qed jagħti xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ. Waħna nafu li x-xhieda tiegħu hija minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li naqqas id-dinja stess ma kienet tesaħħhom il-kodba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir. Mela eżis fil-Vanġelu tal-lum rajna lil Pietru illi fil-fond ta' qalbu huwa bniedem ftit kurjuż, iħobb ikun jaf. Jipprova jitkixxef u jara ikun xjaf minn Ġesu il-ġejjieni ta' Ġwanni. Allura jistaqsi lil Ġesu: u dan se jsir minnu dan? U Ġesu jiġbu ċaru tont, qallu: inti x'inhi affarik? Jiġifieri Ġesu fi kliem ieħor irid jgħidlu. Qallu: Pietru, toqgħodx terfa' salib ħaddieħor, ħsiebek ftijek. U allura Ġesu qiegħed anke jistidel lilu u lilek li nkunu dejjem ħsiebna fli nagħmlu aħna, kull wieħed waħda minna. U fil-fatt eżis bħalma qal lil Pietru jgħid ukoll lilu u lilek: inti imxi warajja u ħallik minn ħadd ieħor. Issa fil-ħajja ordinarja eżis id-dixxiplu huwa dak li jixxerja it-triq mal-oħrajn. L-interess waħdini tiegħu għandu jkun li jgħix f'komunjoni intima mal-mulej u mal-komunità. U allura nkunu knisja aħna. Xi tfisser nkunu knisja? Ifisser li nitalmu nkunu aħna infusna flimkien mal-oħrajn. Dik hija l-komunità tal-Knisja, il-poplu talla jinġabar flimkien biex ifaħħar jirringrazzja lil Alla. Issa Eżis Kristu ma talabx lill-apostli biex jiffurmaw gruppi ta' nies li jemnu u jaqsmu l-istess ħsieb, imma talabhom iwaslu il-messaġġ tal-aħwa lil kulħadd. U allura il-komunitajiet tagħna Eżis huma msejħa sabiex ikunu amara tal-Ispirtu Santu li jġib dik l-għaqda vera li fiha jidher il-ġmiel fid-diversità. U allura din hija t-talba li nagħmlu dal-għodu l-Ġesu fejn ngħidulu: mulej Ġesu, għatini l-grazzja li ma ntaqqalx is-salib tiegħi billi nerfa' salib ħadd ieħor, biex jiena nibqa' noqgħod attent u nimxi warajk. U knamlu hekk Eżis, l-affarijiet imorru iktar aħjar. Għax ħafna drabi ħsibna f'dak u fl-ieħor u fl-oħra. U jien ngħaddi għalixha, mhux hekk. Jiena rrid
Il-ħaddieħor fejn ikun hemm bżonn ta' xi twissija bl-imħabba inti ilu. Imma mhux tkun taf kollox kif u x'fatta dik kurżità żejda. U l-kurżità ma tagħmilx ġid ħafna drabi tista' tkun anke twaqqek fl-inkwiet. Għalhekk dak li nitolbuh il-Ġesu nkunu dejjem attenti għax l-importanti li nimxi wara Ġesu. U knimxi wara Ġesu l-affarijiet l-oħrajn ma tantx nagħti kasu bil-wieqfa. Ninaqdu fit-talb ma' Marija modell tal-Knisja li titlob maquda fl-imkien mal-Apostli fl-istennija tad-don tal-Ispiritu Santu. Nitolbu ngħidu ismana mulej għat-talb ta' Omm ibnek. Ismana mulej għat-talb ta' Omm ibnek. Qalu li ġodda li se nislu mill-fonti verġinali tal-Magħmudija fis-sollenità ta' Għid il-50 nitolbu ismana mulej għat-talb ta' Omm ibnek. Għad-don ta' rikonċiljazzjoni u islim fil-ħolkien imqaddes bil-preżenza tal-Ispirtu li jagħti il-ħajja. Ismana mulej għat-talb ta' Omm ibnek. Għal-fejkan tal-morda u l-liberazzjoni tal-fokra li fihom ukoll jitlob l-Ispirtu tal-Qdusija. Ismana mulej għat-talb ta' Omm ibnek. Għas-safa tal-qalb u l-Qdusija permezz tal-Ispirtu tiegħek fostna aħna li qed nistennew bil-fidi il-miġja tiegħu. Ismana mulej għat-talb ta' Omm ibnek. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missier inti batti d-don tal-Ispiritu Santu lill-Apostli tiegħek miġburin fiċ-ċenaklu ma' Marija, Ommi ben Ġesu. Għati lilna li bl-interċessjoni tal-Verġni Marija li nikkonsagraw lilna nfusna għal qadi tiegħek u nxandru il-kelma u bl-eżempju l-opra tal-imħabba tiegħek fil-misteru tal-Għid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, ridnub tiegħi l-aħħir. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex l-Ispiritu Santu fil-miġja tiegħu iħejjina għas-sagramenti tiegħek għax huwa l-maħfra tad-dnubiet kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem ikollhom kien raddulek ħar bi Kristu Sidna. Bil-emil tiegħu tal-aġib li jseħħ fil-misteru tal-Eid. Konna meħlusa mid-dnub u mill-madmat tal-mewt. U msejħin għal dan as-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' assisin, nazzjon qaddis, poplu miksub u li jinxandru ma' kull imkien is-seta tiegħek li sejjaħ tilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-aġib. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Birek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobb u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam min bejn l-imwita xu l-mulej kull irkoppa temile kull il-sin istqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Pawlu u Ġużu Miskat li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġużepp żewġa, ma' San Ġuvan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missi li jħobbna, missi li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missi li lest li jilqana. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie Signor Alla.
نحبك سنرى. Spiritu attista alle mule, dawa lil muhna lil qalbna bismi, kuna lina ser miljata kull fer, awi lil runa Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, ejja aħjina Spiritu ta' faraġ ta' dar, il-awġ dal-lamna farrakna bismi, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fismi. Spiritu ta' mħabba bla qis, li lek foħija min qalbna natu, flimkien mal-missien ma' Ġesu l-ħellis, lilkom kull glorja. Bil-wieqfa ngħidu tleta v'Amrit il-Madonna għal paċi fid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulejjati wieden għat-talb tagħna biex kif aħna għaddejna mir-riti tal-patt il-qadim għas-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll nwarbu l-ħajja qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija, u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna
تتامل تهلبنا ياتيك لأكبرجي انت لاشقت السما الشمس الخلقين انت لو متى منها هلقك بكميم لكل زمين مروا في الباتشة كريستو.